Tara. Qabel ma. Sibna raġuni oħra. Jista' Però diskużi nsibuhom dejjem. Aħna għal kull ħaġa oħra. Xi ħaġa però illi mhux skuża din, imma motivazzjoni hija illi għalfejn wieħed għandu jitħarreġ huwa illi għax tevita mit-tabib. Ġifieri hawn min jgħid illi aktar ma titħarreġ, aktar ħadkun b'saħħtek u aktar ħadbiet it-tabib minn irjaħat, pereżempju, jiena laqqatta l-ewwel wieħed u ħafna nies oħrajn. Huwa minnu dan jew hija Tajjeb, ara. Hija mit di. Maħniex ħaniġu resistenti għal kwalunkwe mart jekk aħna ħanitrenjaw regolari u ħaniklu sewwa, però iċ-ċansijiet riski tħejjonqsu dejjem. Issa, hemm bażikament 4 affarijiet li normalment tabib ma tantx ħajkollu ċans joqgħod jistaqsik. Nafu biżejjed mhux tiġrija ikun hemm ħafna nies jistennew biex jaraw it-tabib. Allora tabib għandu ċans joqgħod jeżaminalek ħajtek kollha, jiċċekkjalek naqra widnejk, pereżempju griżmejk, jiċċekkjalek sidrek, eċetera. Isaqsik jekk hemm xi ħaġa li ma taqbilx magħhom mhux dejjem tkun tafhom. Eċetera, eċetera. Prosit. Allura li rridu nistaqsu aħna lil nfusna biex kemm jista' jkun innaqsu il-visti tagħna għand it-tabib huma 4 mistoqsijiet ġan. L-ewwel waħda hija jiena kemm qed norqod bil-lejl. Mela sabu bliktar moċċar. Ġifi dawn huwa mod kif neżaminaw lil nfusna. Eżattament, illi inti flok ma toqgħod tmur għand it-tabib għal kura, tipprevjeniha inti l-ħaġa. Sewwa. Il-tabib ukoll jibriska l-istess messaġġ tiegħek. Tipikament normalment igwa. Mela, jekk naraw li noqordu bejn 7 u 9 sigħat, sabu li dik li jgħidula l-immune system, is-sistema tipproteġina minn ċertu mart, ħataħdem aħjar u ħadbedna aktar minn ċertu perikli. Number 1. Jiġifieri kull min qed isegwina jgħid jiena 6 sigħat norqod u ma tarax mela jiena żżien 5 sigħat u tlaqna u jien mal-4 ta' filgħodu nkun imqajjem diġà barra. Issa da bħal dejjem. Ħafna nies jitkellmu. Nifhem ħafna u bħal dejjem titkellmu ġenerali. Dejjem min jista' jċempel li jgħid in-nies ma jiena norqod 6 sigħat u li ma nimra 3 snin. Jista' jkun ukoll. Però b'mod ġenerali bejn 7 u 9 sigħat huwa dirajt hemm. Jiġifieri jekk torqod inqas minn hekk, is-sistema immunitarja tiegħek mhux qed tkun daqsxejn tal-batuta, bla dubju ta' xejn. Issa apparti minn hekk, il-linkjata magħhom ukoll inqas ma norqdu iktar hemm livelli għolja ta' stress, livelli għolja ta' ansjetà. Illi daw kollha nafu illi flimkien ħajwasluna biex normalment niklu aktar. Għaliex? Għax ma nsibu refuġju fl-ikel. Allura, ħaġa ġib l-oħra. Ħanisfoga fl-ikel, ħanisfoga fl-ikel, ħanżid fil-kaloriji, u l-unika moment li qed inħossni kontent meta qed niekol, din nagħmluha ħafna. U semmejt li inti bdejna bejha issa, qed li meta jkun żmien kiesaħ, bla ma trid qisek tinġabar id-dar dak li jkollok update u naqblu. Dik hija xi ħaġa xogħol term ukoll ġan. Illi inti flok ma tara t-tul ta' żmien, flok ma tara r-rebbija li qiegħda wara l-bieb, tara just illum. Illum, tlieta ta' wara nofsinhar, tajjeb l-erba' ta' wara nofsinhar, qed nara x'inhi nħoss illum u ħanimxi mal-update. Però jekk nimxu kollox bl-update, literalment il-ħajja tagħna tkun f'Roma. Dik number 1. Mela, mistoqsija oħra saqsilek innifsek. Jiena x'jiena niekol din hija ovvja, m'għandix għalfejn elaboraw fuqha, però ovvja sa ċertu punt. Meta jiena ġieli konet grazzi ġifieri għan-nisfalik u ġieli jkun hemm min poġġi bil-qiegħda jew ftit momenti jkolli ma ġieli kien hemm min poġġejt bil-qiegħda u dak li jkun ngħidlu ma għax ma tarax xinti tiekol. Għax nara li taffettwa mhux biss kif naħsbu imma anke b'ċertu problemi li nġibu fuqna. Imma ħafna minn nies ma meħnux. U nista' naqbel miegħek ħafna, ġifieri jiena użajt il-kelma ovvja għax tant nirrepetuha, però qisu qatt mhu biżżejjed naqbel miegħek 100%. Mela inti għandek li kelli ġej mistiġar jew ġej mill-leliqi illi mhuwiex proċessat, dak l-iktar li qed jagħtik vitamini, minerali u ġid ieħor li mhux biss ħajbidek mill-mart, imma ħajwaslek biex inti tidher ħafna ħjar. Apparti li tħossok, l-affarijiet artifiċjali kan diskursa ta' ħelwa milux pereżempju, għal prodotti illi imbirikalla huma fat free u sugar free. Issa, it-tajba qiegħda hawnhekk. Illi normalment il-logħba ta' min ikun jixtieq illi bieħdaw il-prodotti tkun illi jew it-sokkor ikun għoli jew ix-xaħam ikun għoli, huma jirrakkomandawlek jirriklamaw b'mod ieħor, pereżempju jgħidlek isma' dan huwa sugar free u jkollu raġun. Però mbagħad ikun għoli fil-fett. Jgħidlek dan huwa fat free u tipikament ikun għoli fil-sokkor. Tajjeb, allura jekk dan ikun kemm sugar free u kemm fat free, normalment ir-riżultat huwa dak huwa prodott letteralment magħmul ġol laboratorji. Letteralment prodott fals li ma jtik xejn ħlief is-serħan il-moħħ jekk tista' illi ma ħxinx bih. Però orajt ma ħxinx bih.
Pero maħniex naraw il-problemi oħra li realistikament ikel proċessat li kell falz jista' jikkawża. U hemm diversi, mhux ħanqod nidħol fihom għax m'iniex nabi. Però hemm diversi issues li ikel falz ħajkkawża. Mela x'inti tikol saqs il-mistoqsija. Mistoqsija oħra importanti ħafna, kemm qiegħed nixrob. Mela, jekk jiena jaqbad nilaċ u nixrob, dak huwa literalment pass tard ħafna minn l-Ingliż jgħidlek isma' better late than never. Vera. Imma meta inti jaqbdek laċ ta' kważinja li inti ilek normalment ma tixrob. Huwa a late sign jgħidulu of the hydration. Sinjal ċar, sinjal tard illi inti m'intix tixrob biżżejjed. Ġifri għana rridu nixorbu b'mod regolari u ma naslux għal punt għax għandi laċ. Ġifri meta jkun għandi laċ, ħafna drabi ħatu ġak rasek, ħafna drabi ħajkollok problemi taħruq fl-għajnejn, per eżempju, għacċen. U normalment ikun too little too late. Ftit wis u tard wis. Ara hawnhekk qed naraw l-ikel preparat għall-bqija tal-kru tagħna. U dik hija xi ħaġa partikolari illi fil-fatt hemmhekk ħanieħu spunt ta' milli qed isir. Mela għandna l-ikel ovvjament huwa ġenwinissimu, tajjeb ta' vera, tajjeb ġenwin, frisk, ma nistgħux niklu aħjar minn dak li qegħdin niklu hemmhekk. Imma mbagħad aħna kollha kemm aħna ma naħsbux biex nixorbu. Dejjem ninkwetaw biex nieklu. Imma mbagħad biex nixorbu ma jekk l-ar minn hekk għandi laċ fis-sajf ħammur nieħod ngħid birra pereżempju. Ħatex kemm ħaddef ix-xitwa. Eżatt, ħanaqqas punt ma li qed tajt, jekk jista' l-kamera minn jifoka fuq il-kantuniera fejn dak il-ħaxix aħdar. Spunt interessanti ħafna huwa dan. Illi dak it-tip ta' ħaxix hemmhekk qed naraw pereżempju l-brokkoli. Illi hu mimli ilma wkoll. U tajba qed hawnhekk li pereżempju l-brokkoli huwa vera rich fil-vitamina C. Kemm nisimgħu fuq il-famuż la rich. Dak li mbierek brokkoli fih ħafna vitamina C illi anke ħajnaqsilna ċ-ċans illi aħna nimirdu b'affarijiet komuni bħall-irjaħat. ħaxix aħdar ukoll sabu illi naqqas ċertu aċidità fil-ġisem illi din l-istess aċidità tikkawża x-xaħam żejjed ukoll. Jiġifieri dik il-kantuniera hija literalment l-iktar kantuniera sabiħa illi għandu x-xef. Fimni, għandek ukoll il-kejl hemmhekk, ġifieri għandek. U dik kemm importanti il-ħaxix aħdar vera tistema' boring il-ħaġa, imma kieku nafu kemm jagħmel ġid. Ma ngħidx li jien qasnejt li hija boring ta' ġifieri jiena naħseb jien kważi hawnhekk forsi ma niddejax inkun kontroversjali, ġifieri jekk inħoss li għandi ngħidha. Jien tinkwetani illi ħafna minna id-dar, issa meta qed ngħid minna d-dar, ġifieri qed ninkludi faxxa kbira ta' nisa tad-dar u ftit irġiel illi jieħdu l-irwol ta' raġel tad-dar. Illi aħna nkunu boring, mhux il-ħaxix, illi ma nfittxux biżżejjed. X'tip ta' varjetà għandna nagħmlu? Nifhem ħafna wkoll illi ma tantx ikollna ħin daqskemm nixtiequ. Jiġifieri kultant biex ikun hemm il-varjetà ta' il-preparation tara x'ħadd tixtri tipprepara eċetera eċetera. Naqblu, imma għall-konċett li qed tgħid inti li għax min jikol il-ħaxix huwa xi ħaġa tedjanti, dejjem hemm x'tagħmel. Mistoqsija oħra importanti hija jiena kif qed nuża ġismi biex niċċaqlaq. Mistoqsija fundamentali. Mela, u ħafna nies jaħsbu jew jibżaw illi biex jagħmlu l-exercise irridu jagħmlu satej kuljum. Studji sabu bl-iktar moċċar illi jekk aħna nagħmlu tal-anqas nofsija intensiva li qed tuża ġisimna kollu fejn fiha din in-nofsija aħna mhux biss qed nistrieħu mentalment, imma qed nużaw il-funzjonijiet diversi ta' ġisimna, aħna mhux biss ħanidru ħafna ħjar, ħanħossuna ħafna ħjar, però ħajkollna anke normalment inqas aptit li nieklu, ħanorqdu aħjar, illi dawn il-fatturi kollha flimkien ġan naturalment ħajwasluna biex ir-riskju li nimirdu jonqos ħafna. Għax aħna dak kemm semmejna l-punti l-oħrajn kollha, illi bl-exercise kollha literalment ħajjiġu flimkien. Għax inti bl-exercise għandek bżonn tixrab. Għandi bżonn tiekol ikel illi tħoss illi huwa bnin, għax normalment jgħidu. Ħataħarqu. Jgħidulna pereżempju isma' jiena meta nieħu ċertu ikel imbagħad l-ikel ħażin, taf kemm jibda jdejjaqni aktar fi żmien li qed nitrenja. Tajjeb, jew għamil dan l-effert kollu tgħid mhux se ikoll imbarazz. Ħaġa ġib l-oħra dak ħatorqod żgur pereżempju. Ġifieri min għandu problema tarqat għax ma ftit eżerċizzju torqod żgur. U ħanieħu spunt fi xħin ukoll, hemm minnu sensittiv ġan, illi jekk pereżempju jagħmel l-exercise wara 8 ta' filgħaxija, jibqa' b'dik ċertu adrenalina. Disibu ħafna min jagħmel xi 5 aside pereżempju, dik il-kompetizzjoni. Allura inti mbagħad tibqa' jisek dewda tibqa' mbaqbaq. Jekk aħna naraw li dik hija issue, insibu nitrenjaw daqsxejn iktar ħin iktar kmieni.
ikollok tgħidli fiex inti preferi tagħmel training din hija opinjoni tiegħi, però nara li taħdem ħafna ma' ħafna nies l-ewwel ħaġa filgħodu. Inti waqt li ħadd ieħor għadu jonos, inti moħħok start jgħid ara kemm erbaħt ħin vantaġġ fuq ħadd ieħor. U jien ngħidwa kif inhi illi aħna l-ġurnata tikkawża normalment stress għax inkunu bdejna bid-delay. Mela meta qomt ara kemm għandi emails xi nwieġeb, ara kemm għandi SMSs, jekk inti qomt bright, qomt sharp u l-affarijiet qisek għandek il-kontroll tagħhom bdejthom meta huma bdew deħlin u mhux wara li bdew deħlin l-affarijiet, naturalment l-istress tiegħek ħajonqos ukoll. Dak l-istess stress jista' jikkawżana nimirdu ħafna iktar ta' spiss. Jiġifieri illum bażikament provajna naraw b'mod naturali, b'mod li għandna kontroll fuq kif nistgħu naqsu il-vjaġġi għand it-tabi. Nibqa' niftakarhom daw. U meta nkun anke għaddej minn mumenti mhux daqstant tajbin, nsaqsihom biex nerġgħu nimmotivaw lilna. Dan l-exercise ukoll xi qalba Montew għaddejjin kif qed tgħidilna inti. Grazzi ħafna Matteos, kif qed taraw il-programm tagħna huwa bilanċjat immens, però motivatur daqs dan il-bniedem mawx. Ġifi tistgħu taqilbulu fejn tridu ma mawx. Isek tiġ taqliblu biċċa tiegħek imma għandna reklami tajbin ukoll u mbagħad wara naraw ftit il-min se nkunu din inrebħu ukoll fil-logħba tagħna wieġeb il-kontra. Però qabel ma morru 5061 6060 għajdilna f'liema sena Malta qalbet għall-Munita Ewro.